Karl Guder kien jieħu kull opportunità possibbli biex jimbotta liż-żgħażagħ il-qudiem u dejjem ħadem b'rispett, integrità u kuraġġ. Dan kien il-messaġġ li twassal it-tnejn filgħodu waqt il-Parlament taż-żgħażagħ bħala tislima lill-eks deputat nazzjonalista u Chief Operating Officer ta' Netmedia Karl Guder. F'diskors mill-aktar emozzjonanti Shadow Minister Bernice Bonello qalet li Karl dejjem ta' servizz lil poplu kollu u kien jgħin lil kulħadd. Hija spjegat ukoll li ż-żgħażagħ kienu għall-qalb Karl Guder sa minn meta u stess kien żagħżugħ hekk kif kien jagħmel parti minn numru ta' għaqdiet studenteski. Dan apparti li matul ħajtu kompla jgħin lil dawn l-għaddiet u kompla jagħtihom vuċi b'saħħitha f'pajjiżna. Apparti li kien jaħdem ħafna mal-KNZ, però dejjem ra kull opportunità fejn jista' jimbotta liż-żgħażagħ, mhux biss meta kien żagħżugħ stess, mhux biss meta kien membru parlamentari, però anka f'kull kariga li qatt okkupa dejjem ra liż-żgħażagħ li jitfaħħhom dejjem fuq quddiem u li jara li iż-żgħażagħ leħinhom qiegħed jinstema' u lin-nies il-politiċi qegħdin jisimgħu dak li ż-żgħażagħ iridu. Viżibilment emozzjonata hija ffissret kif Karl Guder kien jagħtiha diversi pariri. Naħseb li llum qiegħed jieħu gost jara lilkom iż-żgħażagħ tiddibattu. Tajjeb da skedwet. Sorry. Tajjeb da skemm qegħdin tiddibattu illum. Min-naħa tiegħu l-Speaker Anġlu Farrugia sostna li Karl kien jaħdem sabiex ikun hawn laqda u li t-telfa tiegħu żgur li xxukjat lil kulħadd u qal ukoll li Karl dejjem kien bitbissima fuq wiċċu u dejjem kien jaħdem b'servizz lejn il-poplu kollu. Waqt id-diskors tagħha Shadow Minister Graziella Qattart Previ qalet li dan kien mument diffiċli ħafna, però dak li bena Karl ma jistax jintilef. Għalina din kien moment diffiċli ħafna u b'mod partikolari meta qegħdin nirritornaw lura f'din il-Kamra propju waqt il-btajjel tas-sajf kellha tkun illi qegħdin naqdu hawnhekk għal dan il-Parlament taż-żgħażagħ, iż-żgħażagħ li tant kienu għall-qalb Karl Guder. Fil-bidu ta' din is-seduta speċjali kien hemm mument ta' silenzju għall-memorja ta' Karl Guder. Dan apparti li l-Ministru Clifton Grima kif ukoll is-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg selmu l-memorja ta' Karl Guder. Intant is-suġġett li ġie diskuss din is-sena waqt il-Parlament Nazzjonali taż-Żgħażagħ kien is-surrogacy fejn ix-Shadow Minister Graziella Qattart Previ saħqet li dan huwa suġġett delikat ħafna u li għandu jiġi diskuss b'reqqa kbira. Apparti minn hekk hija qalet li l-mara qatt m'għandha sservi bħala inkubatur għaliex fl-aħħar mill-aħħar l-om li se tkun qed tagħti t-tarbija lil familja oħra xorta se tkun qed tgħaddi minn tqala u allura għalkemm l-intenzjoni wara s-surrogacy kapaċi tkun waħda tajba għandhom isiru studji bis-serjetà.